Ifallu d-diskussjonijiet dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Dan hekk kif inqas minn ġimgħa eluf ta' studenti ta' kull età mistenni jirritornaw lura fuq il-bankijiet tal-iskola. Il-Union tal-Għalliema fi sqarrija qalet li dan il-falliment hu dovut għal fatt li l-Ministeru tal-Edukazzjoni immexxi minn Owen Bonnici repututament qiegħed jimplementa miżuri fl-iskejjel li mhumiex dawk li ġew diskussi, filwaqt li jinjora mijiet ta' mistoqsijiet li għadhom mhumiex imwieġba, partikolarment dwar il-protezzjoni tas-saħħa u s-sigurtà kemm tal-edukaturi kif ukoll tal-istudenti. L-MUT qalet li huwa ċar li l-implementazzjoni ta' miżuri dwar is-saħħa u s-sigurtà u l-aspett tat-tagħlim qed isiru mingħajr konsiderazzjoni u ħsieb u dan ifisser li kemm is-saħħa u s-sigurtà tal-edukaturi, l-istudenti u l-familji kif ukoll l-aspett kurrikulari qed jiġu kompromessi. Il-Union iddiskutiet diversi soluzzjonijiet mal-Ministeru matul dawn l-aħħar ġimgħat u xi wħud minnhom diġà ġew maqbula u komunikati. Ġara iżda li b'mod ripetut dak li qed jiġi implementat mhuwiex dak li ġie diskuss. Min-naħa l-oħra mbagħad għad hemm affarijiet u mistoqsijiet pendenti mhux imwieġba mill-Ministeru. Dan qiegħed iwassal sabiex il-Ministeru ħoloq inċertezza kbira fis-settur li jżed ma jgħaddi żmien qiegħed ikompli juri b'mod ċar li l-preparazzjonijiet bdew tard ħafna u issa huwa evidenti li jinsabu fi stat ta' paniku assolut. Fid-dawl ta' dan kollu l-MUT ħabbret li kellha tlaqqa l-Kunsill tagħha b'urġenza matul il-ġurnata tal-Erbgħa.